Għatta knejjes parrokjali naqdu f'inizjattiva biex jiġbru donazzjonijiet ta' ikel ħwejjeġ u oġġetti tal-iġene għal-vittmi tal-gwerra fl-Ukrajna. Fidma koordinata bejn l-Arċidjoċesi ta' Malta u l-Kooperattiva Loop, is-sibt il-knejjes parrokjali tal-Imqabba Naxxar, Pembroke, Il-Qawra u Marsa Skala baqgħu miftuħin wara nofsinhar biex jistennew lin-nies jieħdu kaxxi mimlijin b'donazzjonijiet ta' affarijiet bażiċi u essenzjali. Fil-ġabra kienu aċċettati ħalib long life, juices, cereal bars, ikel li jsir malajr bħal noodles, ħrieqi ta' tfal u tal-adulti, kif ukoll diżinfettanti, prodotti tal-iġene personali għall-irġiel u għan-nisa, kutri, lampi, rechargeable u power banks għal mobile phones fost oħrajn. L-Arċidjoċesi spjegat l-affarijiet se jintbagħtu lejn l-Ukrajna f'container u hemm se jitqasmu minn Caritas Ukraine li fis-sitwazzjoni preżenti qed tgħin aktar mill-qrib lil tfal, nisa u anzjani li qed jaħarbu mill-gwerra. Il-Kooperattiva Loop hi kooperattiva soċjali tal-parroċċi Maltin iffurmata minn diversi entitajiet tal-Knisja f'Malta li jaħdmu l-qrib mal-batut u ma' dawk fil-bżonn.